Valletta 2018 għandha tkun vetrina ta' dak kollu li jista' joffri pajjiżna u s-suċċess tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura għandu jmur lil hinn mill-2018. Hekk saħaq is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u Kunsilli Lokali José Herrera, meta l-ġimgħa flaxija fil-barrakka ta' fuq ħabbar it-twaqqif ta' bord konsultattiv Valletta Forum. Bord li mistenni jiġbor entitajiet minn oqsma differenti mill-Belt Kapitali biex jagħtu pariri lill-Fondazzjoni Valletta 2018 dwar suġġetti relatati mal-Belt u l-Beltin. José Herrera tenna li l-Komunita Beltija qed tingħata l-ispazju biex isemma leħinha u tipparteċipa permezz ta' dan il-forum, turija ta' kemm il-Ministeru jemmen fl-inklusività. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Mwaqqaf saħaq li l-Kapitali Ewropea tal-Kultura tista' tkun suċċess grazzi għal kontribut ta' bosta nies li għandhom għal qalbhom il-Belt Valletta. Bħala fondazzjoni nirrikonoxxu it-tajjeb u l-ġid li ħallu għaqdiet volontari u filantropiċi fil-Belt Valletta fost il-komunità matul is-sena. Mwaqqaf sostna li l-Belt hija mżejna b'palazzi u opri artistiċi imprezzabbli, filwaqt li hija baqdiet entitajiet u individwi li huma impenjati bisħieħ biex iżommu lil Belt Valletta ħajja. Qed nagħtu vuċi ta' parteċipazzjoni bil-fatti lill-Komunità Beltija. Il-Komunità Beltija li tant sa tesperjenza attivitajiet u anke opportunitajiet ta' ferħ u ċelebrazzjonijiet minn issa u fi żmien li ġej u b'mod speċjali fl-2018. Il-kontribut ta' dan l-ewwel forum konsultattiv tal-Belt Valletta se jkun importanti ħafna sabiex fl-2018 inkunu nistgħu niċċelebraw il-Belt Kapitali ta' pajjiżna kif qatt ma ċċelebrajnija qabel.